Kien diskuss l-avviż legali li lan tiegħu li jħeġġeġ l-użu ġenwin ta' trusts biex jitmexxew bl-aħjar mod ir-riżorsi finanzjarji, assi u wirt li jitħalla minn ġenituri u persuni oħra lil ulid b'diżabilità. Dawn il-bidliet li daħlu fis-seħħ is-sena li għaddiet mhux biss jaraw illi kollox huwa regolat b'mod li jagħti serħan il-moħħ u jnaqqas l-abbuż, iżda ittieħed ukoll il-pass li sakemm it-trust soċjali ma jkunx jaqbes ammonti kbar ta' flus, xorta waħda tibqa' tinħareġ il-pensjoni ta' diżabilità. Dan fl-istess ħin li fl-aħħar snin kienu msaħħa wkoll inċentivi marbuta ma' dak li juħlas ta' taxxa. Riflessjonijiet dwar il-bidliet u s-sistemi l-ġodda saru f'konferenza organizzata mill-Kummissjoni għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità bil-Kummissarju Oliver Scicluna illi sten diskors pożittiv dwar din il-miżura. Hija xi ħaġa miżura importanti ħafna, anki jekk inħarsu lej il-ġejjieni tal-persuni b'diżabilità, speċjalment meta l-ġenituri jiġu nieqsin. U fil-fatt tal-laċ ma' miżuri oħrajn li ħal-Gvern, pereżempju tija residenzjali fil-komunità u ħafna miżuri oħrajn. Għalfejn għax qed jinvesti fil-futur tal-persuni b'diżabilità biex jgħixu ħajja dinjituża. Ir-regolatur tal-Fond Fiduċjarju hija l-Awtorità Maltija għas-Servizzi Finanzjarji l-MFSA bil-professjonisti jew raba li jmexxu l-fond għandhom liġijiet ċari li jridu jissegwu meta jiftħu il-Fond Fiduċjarju. Tkellem aktar dwar dan Paul De Battista, uffiċjal mill-Ministeru tal-Finanzi. Meta jitwaqqaf trust ifisser li ġenituri jistgħu jħallu fiha jew flus, jew investimenti li jkollhom, anki xi proprjetà mhux biss id-dar fejn jgħix l-individwu, imma anki xi proprjetajiet oħra. Ħalli daw jekk jiġu mikrija mir-renti u mill-investiment mill-maxijiet ikunu biżżejjed biex iżidu il-fuq mill-pensjoni li jieħu l-persuna b'diżabilità. Is-Segretarju Parlamentari responsabbli mis-settur tal-persuni b'diżabilità, Justin Caruana, qalet li l-qasam tal-persuni b'diżabilità qiegħed fuq nett tal-aġenda tal-Gvern. Illi inti jkollok liġi illi tirregola trust soċjali biex ikun hemm dak l-ippjanar illi wieħed ikun jista' jagħmel waqt li ovvjament ikun għadu ħaj ovvjament ukoll anke bil-parteċipazzjoni tal-ulied biex ikun hemm pjanar li jkun verament adattat, adegwat u skont ix-xewqat kemm tal-familja kif ukoll anke tal-persuna b'diżabilità. Ġegat kif il-Gvern qed jagħmel rivoluzzjoni siekta biex id-drittijiet tal-persuni b'diżabilità jiġu mħarsa.